L-ewwel ngħaddu għal l-Epistola lill-Filippin u naqraw kapitlu 4 kollu kemm hu. Littra tal-ferħu x'vera. Pawlu kitibha meta kien innoċentament fil-ħabs. U jagħmel kuntatt ma' dawn l-aħwa eżi salih ġewwa Filippi illi għal darbtejn tliet anke bagħtulu għotjiet finanzjarji biex ikun kapaċi jkampa u jkompli fl-appostolat tiegħu. Pawlu hawnhekk li qiegħed isofru frattant huwa ferħan. Naqraw kapitlu 4 kollu kemm hu peress li l-messaġġ tagħna llum huwa fl-iskola tal-kuntentizza. Ħannaw x'nistgħu nitgħallmu dwar dan is-suġġett li smajna reċentement dwaru wkoll fl-irtir li kellna. Għalhekk ħuti maħbubin u li tant nixtieq nara. Għena u kurruna tiegħi. Żommu sħiħ fil-mulej maħbubin tiegħi. Nitlob l-Evodja u nitlob il-Sintike li jkunu tal-istess fema fil-mulej. U li ukoll sieħeb fidil nitolbok tgħin lil dawk in-nisa li tħabtu miegħi fix-xandir tal-Evanġelju u ma' Klement ukoll u ma' sħabi l-oħrajn li ħadmu miegħi li isimhom u fi ktieb il-ħajja. Ifirħu dejjem fil-mulej u nerġa' ngħid ifirħu. Ħatkun magħrufa l-ħlewwa tagħkom mal-bnedmin kollha. Il-mulej qrib. Tabtu raskom xejn, iżda b'kull ħaġa ħalli dak li jkun jeħtieġilkom ikun magħraf l-Alla bit-talb u bl-orazzjoni u b'radd il-ħajr. U slim tal-Alla li jisboq jew li jgħaddi kull den iħarsilkom qalbkom u moħħkom fi Kristu Ġesu. Mill-bqija ħuti, il-ħwejjeġ kollha li huma veri, il-ħwejjeġ kollha li huma xierqa, il-ħwejjeġ kollha li huma ġusti, il-ħwejjeġ kollha li huma safjin, il-ħwejjeġ kollha li jistħoq ilhom imħabba, il-ħwejjeġ kollha li huma ta' fama tajba. Jekk hemm xi virtu, jekk hemm xi tifħir fuq dan il-ħwejjeġ għandkom taħsbu. Dawk il-ħwejjeġ li sew tallimtu kemm ħadtu smajtu u rajtu fija għamlu. U Alla taslim ikun magħkom. Iżda jiena fraħt ħafna fil-mulej li issa fl-aħħar il-ħsieb tagħkom għalija reġa' kiber. Intom dejjem kellkom il-ħsieb, imma ma kellkomx l-okkażjoni. M'inhiex nitkellem hekk minħabba l-ħtieġa għax jien tallimt inkun kuntent b'dak kollu li nkun fih. Naf ngħix fil-aks u naf ngħix ukoll fil-ġid. Kullum kienu f'kollox jien imgħallem biex inkun sew fix-xaba u kemm fil-ġuħ. Sew fil-ġid u kemm fil-aks. Kollox nista' nagħmel permezz ta' Kristu li jqawwini. Madankollu għamiltu sewwa li tixxierku fin-niket tiegħi. Sintom tafu wkoll Filippini li fil-bidu tal-Evanġelju meta tlaqt mill-Maċedonja ma kien hemm ebda knisja li tatni jew li min għandha ħadd xi ħaġa ħliefkom biss. Għax ukoll fit-Tessalonika battuli għal darba tnejn għal dak li kont neħtieġ. Mhux għax nixtieq għotja, iżda nixtieq frott li joktor għalikom. Imma jien għandi kollox, u żejjed. Inħossni mimli. Bil-ħadd mingħand Epafroditus dak li battu intom. Rieħa ta' fwieħa ħelwa, sakrifiċċju mill-quħ li jogħġob il-Alla. Imma Alla tiegħi jagħtikom kull ma teħtieġu skont il-għana tal-glorja tiegħu fi Kristu Ġesu. Issa lill-Alla u missier tagħna glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Sellu għal kull qaddis fi Kristu Ġesu. Isellu għalikom l-aħwa li huma miegħi. Isellu għalikom il-qaddisin kollha, l-aktar dawk tad-dar ta' Ċesri. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom ilkoll. Amen. Amen. Fl-iskola tal-kuntentizza. Apparti l-iskrittura, l-asmina l-espert tal-kuntentizza kristjana huwa Jeremiah Burroughs li għex mal-400 senilu. Ħallilna ktieb tajjeb il-ġojjel rari tal-kuntentizza kristjana. Diġà jaraf anke mit-titlu tiegħu li il-Kristjani li l-koll għandhom jifirħu b'ferħ ma jtfissirx mimli glorja kif qegħdin l-Apostlu Pietru
ħafna drabi ifallu milli jippossiedu dan il-ġojjel li jagħmilhom sbieħ f'għajnejn id-dinja. Il-ġojjel rari tal-kuntentizza Kristjana. Jeremiah Burroughs jgħid hekk, il-kuntentizza Kristjana hija dak l-atteġġjament fir-ruħ ħlejju, kwiet u grazzjuż li bih wieħed jissottometti liberament għal kull ma jiddisponi Alla fl-erf paternali tiegħu f'kull kondizzjoni u jitaxxaq fih. Sentenza waħda qiegħed jgħidilna essenzjalment x'inhija il-kontentizza, il-ferħ tal-Kristjan. Impressjonanti kif Pawlu meta jagħti lista katina sħiħa ta' virtujiet Kristjani fil-Galatin 5, il-frott tal-Ispiritu sejjaħlu. X'inhu? L-imħabba u t-tieni il-ferħ. Impressjonanti ta' bilħaq. L-imħabba żgur tiġi l-ewwel. Għax il-fidi tagħmel imħabba daw tlieta jibqgħu ma l-ikbar fosthom l-imħabba. Ma l-imħabba mżewġa mill-imħabba il-ferħ. Bad islim, l-ewwa tjieba, manswetudni, kontroll fuq nfusna. Impressjonanti kif ma l-imħabba iżewweġ il-ferħ. Kontentizza Kristjana hija dak l-atteġġament fir-ruħ. Huwa ġojjel fir-ruħ illi jagħti leqqa differenti lill-ħajja kollha tagħna. Hija attitudni ħelwa fil-qalb, attitudni doċli fil-qalb. Il-Kristjan jara fil-post tiegħu, tajjeb, u allura huwa kwiet. Huwa tranquill. Jinsab fis-sliem għax jaf illi dak illi Alla jibatlu fil-ħajja tiegħu qed jibatulu bħala missier smewwieti illi jaf il-ħtiġijiet kollha tiegħu. U allura hemmhekk f'kull kondizzjoni, sew hekk kondizzjoni għolja jew baxxa, tajjeb, il-Kristjan kuntent jitgħallem jitaxxaq fiċ-ċirkostanzi illi ikun jinsab fihom. Burroughs sejħilha il-ġojjel rari tal-kuntentizza. Tajjeb, l-Apostol Pawlu jurina li jew ukoll arti jew sena. Meta għandek sena, ngħidu aħna tal-pittura, tajjeb, ħanju każ fuq in-nifsi. Tajjeb, kultant l-istudenta jew studenti nurja kif tittiġi u nagħmilha fit-30 sekonda. U jid tipprova tagħmilha wkoll fit-30 sekonda tagħmel ħniżrata. Għaliex? Għax mhix prattikata. L-arti jew is-sena sew kija ta' mastru daxxa ta' kwalunkwe ħaġa bil-mod bil-prattika tiksibha. Hija sena tibda b'apprentistat. Tajjeb, inti ħatidħol biex issir hairdresser. Tajjeb, ma tistax ta' blood dodge mal-ewwel fuq għax tidħol fit-trabi żgur. Ma tidħol apprentistat, tibda tara, tosserva, tajjeb kultant ittik li taħsel xi ras ta' mara, tajjeb, u bil-mod tibda tagħmel ix-xogħol tal-malma tiegħek. Il-kuntentizza hekk. Ma tistax taħseb li ħatfaqqa subajk u minn persuna jew Kristjan imdejjaq malinkoniku, dejjem biċċiera, dejjem bil-geddum, tajjeb ħatisbaħ għodwa minnhom u ħatisbaħ tħoss li għandek il-ġwien wara darek. Ma taħdimx hekk. Ma taħdimx hekk. Pawlu jagħmlilna ċarissima hawnhekk f'din littra tiegħu lill-Filippin fejn jgħid illi mhux qed ngħidlek minħabba li ninsab fil-bżonn għax jiena tallimt inkun kuntent. Isimgħu, tallimt inkun kuntent. Qed jammetti l-Apostol Pawlu hawnhekk li xi darba ma kienx. Xi darba kien malinkoniku, negattiv, vera, depressiv, jista' jkun ukoll. Imma hawn qed jgħid jiena tallimt inkun kuntent. Il-verb sempliċi li minnu għandna l-kelma disċiplu. Disċiplu xi fisser? Student. Student jitgħallem fuq korsa ta' sena wara sena sakemm jiffaċċja l-eżami finali u jgħaddi minnu. Tajjeb, jiena tgħallimt inkun kuntent
f'liema ċirkostanzi inkun naf ngħaddi kemm f'qagħdi tumli u diversi drabi jgħid il-laqqas biss kien ikollu saqaf fejn joqgħod bla ħwejjeġ magħdud bħala l-knies u ż-żibel tad-dinja. Kien kapaċi jgħaddi kważi b'xejn, dipendenti fuq ħaddieħor totalment. Naf ukoll noktor. L-Apostolu Pawlu narawh ħafna drabi quddiem slater, quddiem il-gvernaturi jitkellem bil-konfidenza u jxandar l-Vanġelu. F'kull sitwazzjoni u f'kollox jiena tgħallimt is-sigriet kemm li nkun sodisfatt kif ukoll bil-ġuħ. Kemm noktor kif ukoll ngħaddi bin-nieqes. Tgħallimt is-sigriet. Verb illi fil-Bibja kollha jinsab hemmhekk biss. Verb diffiċli. Mista ma tgħallimt. Kieku l-kelma jiena inizzjat, imma ħadd ma jifhimni jekk ngħid inizzjat. Pawlu dak li qal inizzjat. Fi żmienu kien hemm dawn il-mystery religions li kien hemm bil-gżuz minnhom. U kollha kellhom is-sigriti tagħhom. Kollha kellhom is-sigriti tagħhom, kollha differenti minn xulxin. Allura inti tidħol apprentist u tidħol bil-mod il-mod, issir tibda tattendi l-laqgħat, però s-sigrit għadek ma tafux. Bil-mod il-mod imbagħad jinizzjawk jew idaħluk biex taraf is-sigrit x'inhu. Pawlu dan ix-xenarju tipo jpenġilna. Tikkonverti, tajjeb, u il-ferħ Kristjan jew il-kuntentizza Kristjana tkun għadek ma taf x'inhi. Imma bil-mod il-mod imbagħad tħadra l-apprentistat u eventwalment imbagħad tkun inizzjat, tkun imbagħad wieħed minn ta' ġewwa. Pawlu kien wieħed minn ta' ġewwa, illi jaf issa tgħallimt is-sigriet. Tgħallimt is-sigriet. Irridu nifhmu l-ewwel qabel kollox illi l-kuntentizza Kristjana tinsab fuq ġewwa. M'intix tkun ferħan għax tmur parti, jew għax issiefer, jew għax it-tifel għaddilek mill-eżami, jew dak ovvjament kapaċi jirrassawna, kapaċi jtuna ċertu soddisfazzjon, però mhijiex kuntentizza illi dwara titkellem il-Bibja li hija il-frott tal-Evanġelju. Il-kuntentizza Kristjana tinsab fil-qalb, tinsab espressa pereżempju anke minn diversi salmisti, wieħed minnhom pereżempju jgħid int ruħi strieħ biss falla għax minn għandu tiġini t-tama. Meta ir-ruħ tagħna iddu li Alla u ssib is-summum bonum tagħha, il-milja tal-ġid u tal-barka tagħha falla l-imbierek. Hemm li nibdew biex ikollna dal-atteġġjament din l-attitudni biex eventwalment nesperjenzjaw insu nafu x'jiġifieri fil-prattika li tkun Kristjan kuntent. Kristjan kuntent. Tajjeb, u allura din il-tip ta' kuntentizza tibqa' avolja tkun forsi imġarrab u tgħaddi minn traċedji koroħ u avvenimenti negattivi. Pawlu meta qal jiena tgħallimt is-sigriet, jridu niftakru l-kuntest, kien fil-ħabs. U kien fil-ħabs mhux għamel xi delitt, kien fil-ħabs minħabba n-nases u l-akkużi folos tal-lut. Kien blaħtija. Kien blaħtija. U frattant għaraf illi f'dik is-sitwazzjoni għalih infatti dera jgħid jiena il-priġunier tal-mulej. Minix il-priġunier, mhix il-vittma taċ-ċirkostanzi kif ġewni hekk jaħassra, miskin jien. Imma għaraf illi kif kien fil-ħabs hemm il-mulej jriedu. U allura dik is-sottomissjoni ħelwa u kwieta, tajjeb, hija l-aħjar ħejdu hekk preparazzjoni biex aħna nibdew nesperjenzjaw il-kuntentizza kif inhi. Sidna Ġesu Kristu fi-Ġwanni 16 vers 33 jgħidilna dan l-ħwejjeġ qedtilkom biex ikolkom is-sliem bija. Fid-dinja se jkollkom it-tribolazzjoni, se jkollkom it-taħbit. Ma qawwu qalbkom għax jiena rbaħt id-dinja. Se jkollkom is-sliem bija. U nistgħu ngħidu li se jkollna mhux biss il-paċi tiegħu imma wkoll il-kuntentizza tiegħu u l-ferħ tiegħu u kull ħaġa li jagħtina b'xejn skont il-grazza tiegħu. L-Apostolu Pawlu fl-tieni tal-Korintin hija littra li fija fetħinna qalbu biex jurina x'fija aktar minn kull ittra oħra.
jitkellem ħafna dwar is-sentimenti tiegħu, l-emozzjonijiet tiegħu, l-imħabba li kellu għal Korintin, il-provi li għadda minnhom u sikwit jgħid kemm għadda minn trabil serju u frattant kien raġel kuntentissimu. 2 Korintin 2 vers 12 per eżempju jgħidilna meta wasal Troas biex inxandar l-Evanġelu ta' Kristu u bib infetaħ għalija fil-mulej ma kellix mistrieħ fl-ispirtu tiegħi għax ma sibx il-Titus hija għalhekk wara sellimtilhom tlaqt minn hemm għal Maċedonja. Ġifieri qed jammetti dan li kellu l-pressjonijiet tiegħu, pretenda li jsib il-ħabibu hemmhekk ma sabux, kien diżappuntat u talaq minn hemmhekk, però jkompli jgħid niżaħħaj Alla illi dejjem irrebbaħna fi Kristu. U juri bina il-fwieħa tat-tarif tiegħu kullum kien. Ġifieri anke meta jidrilna jew attwalment ikunu diżappuntati, Pawlu qed jgħid Alla qiegħed imexxina f'purċissjoni trionfanti minn ġurnata għall-oħra. Xi ħaġa kontinwa. U jkompli mbagħad jgħid f'kapitlu 4 vers 8 illi jgħid aħna marsusin minn kull naħa, iżda maħniex mafġin, imħawdin, iżda maħniex iddisprati, ippersegwitati, iżda maħniex minsijin, maqsin, imma maħniex meqrudin. Inġibu dejjem f'ġisimna l-mewt ta' Sidna Ġesu, biex il-ħajja wkoll ta' Ġesu tidher fil-ġisem tagħna, għax aħna l-ħajjin il-ħin kollu mogħtina għall-mewt minħabba Ġesu, biex il-ħajja wkoll ta' Ġesu tidher f'ġisimna li jmut. Hekk il-mewt taħdem fina iżda il-ħajja fikom. Aktar l-qoddim l-Apostlu Pawlu ukoll jgħid li aħna meqjusin bħala imniktin iżda dejjem ferħanin. Meqjusin bħala foqra iżda nagħmlu sinjuri lil ħafna nies. Meqjusin bħala m'għandna xejn imma fil-fatt għandna kollox. Jekk kapaċi nifmu il-qagħda tagħna fi Kristu Ġesu, aħna li issa adottati fil-familja tagħna. Iva kapaċi nkunu mniktin għax ngħaddu minn ħafna pressjonijiet, frattant Pawlu jgħid imma dejjem ferħanin. Żgur ma kontx issibu par xuftejn imċartejn qisu l-baħna le. Pawlu kien jaf jibki, kien jaf jiddejjaq, tajjeb però fond fil-qalb kien jaf li huwa milquh minn Alla, ġustifikat, maħfur u fit-triqtu lejn il-ġenna. U allura x'ma tkunx ferħan. Vera u le, x'ma tkunx kuntent meta taf illi finalment fuq din l-art aħna għaddejjin il-kuntentizza tagħna nsibuha meta nitaħxu f'Alla, meta jirnexxielna nagħmlu r-rieda tiegħu. Alla għalilna urikom bniedem x'inhu tajjeb li timxi bl-umiltà mal-Alla tiegħek, illi tħobb is-sewwa. Il-Kristjan isib il-ferħ tiegħu meta passa l-mista jgħid il-liġi tiegħek qiegħda ġewwa qalbi. Jiena nifraħ meta nagħmel ir-rieda tiegħek. Kemm hija rieda differenti minn dawk ta' barra u x'vera. Illi r-rieda il-kuntentizza tagħhom issir meta ħadd ieħor jagħmel ir-rieda tagħhom. Meta ħadd ieħor joqgħod għalli jridu huma. Il-kuntentizza tal-Kristjan tinsab meta hu jagħmel ir-rieda tal-Alla missieru. Totalment il-kontra. Il-modija tal-Vanġelu u l-modija tad-dinja huma antitetiċi għal xulxin, ma jaqblux, huma fi gwerra permanenti ma' xulxin. Ħan immaġinaw illi inti persuna ma joqsok xejn. Ok? Tajja kieku. Persuna ma joqsok xejn. Kull ma tixtieq qalbek għandek. Tajjeb? Tafu li diġà hekk intom. Il-mulej war-raj tiegħi xemm joqosni. Għaliex ma nix kuntenti għax ninsewa. Meta tilkom immaġinaw li ma joqoskom xejn. Smajt kieku sewwa. Insejna qed ninsew illi la darba għandna l-mulej bħala r-raj tagħna li r-raj tajb jagħtħajtu għandna ċtija u meta diġà għandna l-fidwa u diġà għandna l-protezzjoni tar-raj.
illi mexxina lejn il-mirata ħadru, lejn ix-xatt tal-ilma joħodna. Mejda jħejja lina qoddimna dewwa tagħna. Rasna jidlikilna biż-żejt. Tassew tjiba u l-ħniena jiġu warajja l-jiem kollha ta' ħajti. Jiena nagħmel fid-dar tal-mulej għal dejjem. Kieku niftakruhom dal-affarijiet u ngħixuhom, nkunu kuntenti. Il-problema tagħna hija li l-fidi tagħna mhijiex applikata. Mhix applikata. Hija xokkanti naħseb jiena meta ħassejtu li qed impenġielkom xenarju impossibbli meta skont il-loġika ta' David u aħna nitkellmu bl-istess lingwaġġ tiegħu, la darba l-mulej warraj tagħna u allura xemma jqosna. U allura kuntenti. L-interessi tagħna jista' jkun li huma diviżi. Ġesu qal li għajn marradija tkun tipprovdi biss dalma lill-ġisem. U jekk id-dawl tagħkom isir dlam, mela kemm huwa kbir dak id-dlam. Però għajn safja hija l-lampa tal-ġisem. Jekk aħna single-minded ngħidula bl-Ingliż, single-minded. Jekk aħna ikkonċentrati, ħanużaw kelma goffa, iffissati fuq il-mulej, hemmhekk nibdew naraw ta' bilħaq il-kuntentizza tagħna. U nifhmu għal l-Apostlu Pawlu jgħidilna ifirħu dejjem fil-mulej u nerġa' ngħid ifirħu. L-istess Apostlu Pawlu li bandu oħra jgħid li kien qed jibki minħabba nies li kienu qegħdin jgħixu kontrarju għall-Vanġelu u kien qed jibku wkoll minħabba il-konċittadini tiegħu Lut li baqgħu stinati mingħajr ma laqgħu l-Evanġelju dwar Ġesu il-Messija tagħhom. Allura fiex tikkonsisti din il-kuntentizza bil-qagħda tagħna nfusna? Tajjeb Alla poġġiena fejn poġġa lili ma poġġix lilek. Alla titratta magħna bħala individwi, bħala ulied eżies għalih. Tajjeb? Din it-tali kuntentizza tinsab kif għadna fir-rassenjazzjoni ħielsa tagħna nfusna rigward il-providenza għarfa tagħna ta' Alla lejna. Jiġifieri, illi jiena liberament, mhux għax imġiegħel, mhux bil-gaddum, imma naraf illi jaqbilli naċċetta il-pożizzjoni illi tani Alla. Il għaliex Alla fl-erf infinit tiegħu dak huwa propjament illi iridni nesperjenza f'dan iż-żmien. Pawlu qal jiena kapaċi noktor, kapaċi wkoll ngħaddi bin-nieqes, eżattament bħal Ġob. Meta Ġob fid-daqgħu l-ħin f'perjod vera qasir sofra il-telf tal-proprjetà kollha tiegħu, tal-familja kollha tiegħu ħlief martu u ta' saħħtu stess. Tajjeb, martu fl-aħħar iddejqet u qaltlu għadek inti żżomm l-integrità tiegħek, idaj lill-mulej u mut. X'mulej huwa dan biex jitratta miegħek hekk kapriċċjożament qed tgħidlu. Filli sinjuru issa, allura naraw x'tib ta' mara kienet. Ġob żewġa għalilha vers 10. Inti titkellem bħalma titkellem ma' rabela. X'inhu? Nilqgħu il-ġid minn Alla u ma nilqgħux id-deni? Hemm għandek bniedem kuntent. Għadda mill-prova Ġob, aqra l-ktib tiegħu u tara il-mistoqsijiet li kellu u d-dilemmi li kellu jiffaċċja u l-kritika mill-istess ħbiebu stess li suppost issimpatizzaw miegħu. Hawn jgħidilna f'da kollu ma ddinibx Ġob b'xufteħ. Il-kuntentizza tiegħu ma kienx tiddependi fuq il-kwantità tal-proprjetà tiegħu. Ġifieri mhix kwistjoni li jrid ikollok aktar. Hija kwistjoni li tixxenna inqas. L-uniku kmandament li ħadd ma jammetti li jiksru huwa liema wieħed. L-10 wieħed. L-10 wieħed. La trejbx. Kunx rejb għal proprjetà ta' ħadd ieħor.
Il-problema tagħna li nixxenqu wisq, għandna wisq xewqat. Meta David qal ħaġa waħda biss xtaqt mingħand il-mulej. ħaġa waħda biss xtaqt mingħand il-mulej. Pinpointed. Illi nammar fid-dar tal-mulej li jimkolla ta' ħajti u nitaxxa biżbuħija tiegħu. Għalhekk ħafna Kristjani, kif qal Jeremiah Burroughs, jibqgħu mingħajr ma jakkwistaw dan il-ġojjell rari tal-kuntentizza. Idu naslu biex il-qagħda tagħna tkun toġobna. Tista' tkun qagħda umli, tista' tkun qagħda mhux online pubblika, però ħanodduha bħala l-aħjar u li l-iżjed tot għalina. Tertulianu, wieħed mis-Santi Padri, miet fis-sena 240, avukat. Probabbilment kien iswed mill-Afrika ta' fuq, ħallilna ħafna kotba. Kristjan tal-affarijiet tiegħu. Jgħid, jekk il-glorja mondana, jekk il-glorja ta' id-dinja għandha it-tali seta, kemm aktar il-glorja smewwitija. Jekk biċċa ħġieġ prezzjuża, kemm aktar il-perla ġenwina. Kemm aħna affaxxinati bil-ħġieġ ikkolorit. Minn mindu konna żgħar, fuq il-plajja vera nsibu dak il-ħġieġ aħdar jew aħmar u nġemmawh. Għax sabiħa għal għajnejna. Kemm aktar il-perla ġenwina. Il-perla ġenwina m'għandix dubju hawn qed jirreferi għal assalt Natalla. Dak il-merkant illi kien qed ifittex il-perli sbieħ. U meta sab il-perla li vera kienet tissodisfalu qalbu. Bieħ kull ma kellu biex jakkwista dik il-perla. Problema tagħna raġunajt hija qalb diviża. Rridu impoġġu sieq waħda fid-dinja, jridu impoġġu sieq oħra fis-Salt Natalla u nippruvaw ngawduhom it-tnejn. Ħadd tkun aktar indannat. Hekk. Għax il-kuxjenza tiegħek qed tgħidlek illi mhux dak il-metodu. U taf li mhux dak il-metodu biex tikseb ta' bilħaq il-kuntentizza. Allura ħanistaqsu la darba enrolljajna jew irreġistrajna fl-iskola ta' Ġesu għall-kuntentizza. Tajjeb għax jekk inti seħler kif sek dixxiplu, tajjeb inti għallif student. U student jirċievi l-lezzjonijiet tiegħu mingħand li mgħallem tiegħu. Jiena magħkom mingħand mgħallem wieħed. Ġesu x'jgħallem dwar il-kuntentizza? L-ewwel is-sillabu tiegħu li jagħtina huwa radikalment differenti kif għadna mill-metodi offruti mid-dinja. Id-dinja għandha l-metodi tagħha kif tkun ferħana, tajjeb għatija logħba futbol u hemmhekk tisker, għatija fenna fjena li tirbaħ id-derbi, tirbaħ l-lotterija, is-sifra safra mad-dinja, sammek jaslu. Sal-ħġiġ kolorit jaslu. Maħna għanna fil-ħafna tagħna nistgħu nakkwistaw dik il-perla is-sabiħa. Ġesu jgħidilna l-ewwel ħaġa fiġ-Ġwanni 14, inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi mhux bħalma tagħtikom id-dinja nagħtikom jien. La tħallux qalbkom titbeżza u lanqas titbeżza. La tħallux qalbkom titħawwad, skużawni, u lanqas tħalluha titbeżza. Inħallilkom is-sliem b'mod differenti però milli toffrilkom id-dinja. U bħalma Ġesu qed joffrilna sliem partikolari tiegħu illi jotta r-ruħ tagħna, nista' naċċertakom illi joffrilna il-kuntentizza u l-ferħ tiegħu b'mod li ma nsibuhx b'nadi oħrajn. L-ewwel nett Ġesu jgħidilna biex ta' bilħaq nkunu kuntenti preparaw ruhkom għax-xokk. Trid tiġħad lilek innifsek. Tant aħna fissati fuqna nfusna. Tant aħna rridu li kollox idur magħna bħalma l-pjaneti idur max-xemx, vera? Kollox għall-attenzjoni tagħna. Kollox għall-attenzjoni tagħna. Minux kont fuq van ma' adulti u teenagers, u waħda minnhom mit-teenagers bdiet tgħid fid-daqqa l-ħin qegħdin kwieti hekk bdiet tgħid aħtuni l-attenzjoni tagħkom, ħadd mu jagħti kasi. Jienet. Possibbli? Din hija l-ġenerazzjoni tal-lum. Kont vera xxukjat illi ħadet għalija għax ħadd ma kien qed jagħti kasa.
Għax hekk qed jitgħallmu l-iskola. Li inti għandek id-drittijiet tiegħek, għandek id-dritt li tkun fulfilled, għandek id-dritt li tkun ferħana, kollox. Fattant, Ġesu jgħidilna jekk xi ħadd li tiġi warajja, ħajxħat li hu nnifsu. Jerfa' salibu kuljum, imbagħad jiġi warajja. Ma nistgħux naqbżu u jidrilna li ħansiru esperti fil-kuntentizza meta m'intix lest tidħol fl-apprentistat tal-kuntentizza. Tibda mill-kindergarten għall-primarja, għas-sekondarja, għall-università. Niġdu li nfusna, mhux niffissaw fuq nfusna, nozzu l-idejat tagħna bħala l-aktar importanti u l-ħajja personali tiegħi bħalli kieku kulħadd qed isefftirli u jrid isefftirli u għandi dritt li nkun servut. Jekk aħna niġdu lil nfusna ngħidu le għall-passjonijiet tagħna, għax-xewqat tagħna, hemmhekk b'dil-perspettiva mbagħad kull gwaj jidher żgħir u kull barka tidher kbira. Kull ħaġa negattiva li tiġrilna nodduha bħala xi ħaġa żgħira. Għaliex kif għadna milux l-għar għadda. Il-fatt li l-Mulej Ġesu Kristu ħellisna mill-kastik tal-infern, l-għar għadda. U allura kull gwaj ta' bħalissa jidher żgħir u kull barka tidher kbira. U tkun kapaċi tgħodda mal-oħrajn. Biex tiżejjem bija l-kullana sabiħa tiegħek. Però mill-banda l-oħra nies egoistiċi huma kuntenti biss meta kollox jiġihom żombor. Meta kollox jiġihom skont il-pjan tagħhom. Jekk tfellaq xi ħaġa, jekk tiġi xi ħaġa kontrihom, allura mill-ewwel hemmhekk ħajżbruffaw. Għaliex? Għax jaħsbu illi huma l-univers u l-univers u huma. Vera u le? Nies li jiġdu lilhom nfushom però huma ħinja b'kull ma jagħmel Alla lehom u b'dak li jagħtihom Alla se huwa ftit jew ħafna. It-tieni ħaġa, Ġesu jgħallimna wkoll biex nimitawh. Trid tkun kuntent? Imita li Ġesu Kristu li hu nnifsu kien kuntent. Eżajja se jaħlu l-bniedem ta' dieqa u magħfuż bil-mart, a man of sorrows, and acquainted with grief. U vera Ġesu beka kemm il-darba meta ra il-korruzzjoni u t-taħsir li ġab id-dnub fuqna bħala ġens uman. U beka. Per Ġesu ċertament kien l-aktar bniedem kuntent ukoll fid-dinja. L-aktar bniedem ħieni. Aħna ngħidu Alla l-imbierek. Alla l-imbierek. Meta nimitawh, insiru ferħanin bħalu. Nsiru aktar sensittivi għal ħaddieħor. Però meta nimitaw fil-manswetudni, fil-ħlewwa, fis-sottomissjoni tiegħu lill-Missier. Vera? Għalkemm daqs il-Missier mal-Ispiritu Santu, però Ġesu battalli hu nnifsu u ħafu s-sura ta' għaddej. Għaliex? Għal-glod. Le, għamlu għalina, għal ħaddieħor. Kellu vista u viżjoni għal ħaddieħor. F'dan is-sens iridu nimitawh. Fil-Luqa 6 vers 4 jgħidilna id-dixxiplu mhuwiex fuq li mgħallem tiegħu, mhux superjuri għalih. Imma meta d-dixxiplu jkun perfezzjonat, jkun immatura mbagħad ikun bħal li mgħallem tiegħu. Hemmhekk Ġesu qed jgħidilna li siru bħali iva tesperjenzjaw il-ferħ li għandi jien. Ġwanni 15 vers 11 Ġesu jgħid l-apostli għedtilkom dal-ħwejjeġ biex il-ferħ tiegħi jibqa' fikom. U biex il-ferħ tiegħi, biex il-ferħ tagħkom ikun sħiħ, ikun komplut. Allura x'għamilna ferħana? Illi aħna nisimgħu b'attenzjoni kelmtu għedtilkom dal-ħwejjeġ, Ġesu għallimna biex aħna nimitawh ħalli mbagħad il-ferħ tiegħu ikun sħiħ fina. Ġesu wkoll jikkonvinċina illi xejn ma jissodisfa mingħajr Alla. Xejn ma jissodisfa mingħajr Alla. Allura l-profeti tiegħu mill-antik Iżajja pereżempju 55 vers 2 jgħid lill-poplu tiegħu għalfejn tonfqu l-flus f'dak li mhuwiex ħobs. Għalfejn tarmu fluskom.
u liħ ta' xogħolkom f'dak li ma jxabbax. Isimgħu sewwa lili u kulu dak li hu tajjeb u ħallu ruħkom titenna bil-benna. Ħallu ruħkom tkun kuntenta, tkun feliċi bil-benna li nagħtikom jien. L-iżbal tagħna huwa li nfittxu naqtaw laġġ minn bjar mxaqqin. Kif jikkorreġina tajjeb Ġeremija, mhux vera. Meta Ġesu huwa għalina lajn lill-mara Samaritanek qalilha. Jekk xi ħadd jixrob minn l-ilma jerġa' b'dulaġġ. Imma l-ilma nagħtih isir fih għajn ta' ilma ġieri għal ħajja ta' dejjem. Appuntu, xejn ma jissodisfa mingħajr Alla il għaliex Ġesu ġie apposta f'din id-dinja biex ipoġġina f'kuntatt ma' Alla. Il-fatt li għandna rikonċiljati ma' Alla, maħfurin mill-qowejn fid-danu, tajjeb dan huwa bidu tajjeb biex aħna inkomplu mexjin ħalli nakkwistaw din il-kuntentizza li huwa waħdu kapaċi jagħtina. Ejdu nifhmu li ħajjitna fl-aħħar mill-aħħar ma tikkonsistix fil-kwantità tal-ħwejġ li għandna. Ma tistax tiftaħ radio u television, tajjeb, jiena insejħilha l-alla ekonomija. Tisma' l-aħbarijiet, il-maġġor parti tagħha pajjiżna u pajjiż oħra kemm qed jgħaddu l-qudiem għax dak huwa l-alla li l-pajjiż jadura, vera? L-ekonomija. Żieda fil-pagi. Whatever. Bħalli kieku ħammutu bil-ġuħ. Ġesu jgħidilna li l-ħajja tal-bniedem ma tikkonsistix fil-kwantità tal-ħwejjeġ li għandu. Jgħidilna storja biex jikkonvinċina dwar dan. Dak ir-raġel sinjur li raba radlu ħafna mbagħad kellu jżarma kollox, jibni mħażen ikbar biex jerfa' kollox fih, tajjeb u għallu jabbaħna li jent. Illum ruħek se tintalab minnek u allura kif ħadd tidher quddiem Alla? Hekk jiġilu kull bniedem li għandu ħafna, però mhux għani lejn Alla. Ġesu wkoll jgħallimna li u nnifsu jissodisfana u jikkontentina ġenwinament. U nnifsu jagħtina kull ma neħtieġu. David għarafa mill-antik, il-molli warrajt tiegħi u allura xejn ma joqosni, u Ġesu jkompli afferma propjament dan. Meta l-disċipli qalilhom intom ma trux tmorru kollux vera. U Pietru qabes qallu mulli ant min immorru int għandek il-klim ta' ħadd dejjem. Aħna ignoranti jeħtieġini int tallimna t-triq tal-verità. U allura żgur xejn ma ħajfridna minnek. Imbagħad kapitlu 7 tal-istess Vanġelu, vers 37 jgħidilna li fl-aħħar jum tal-festa, l-aqwa jum tal-festa, Ġesu għad bil-wieqfa u għajad bil-qal jekk xi ħadd għandu laġġ ħajġi għandi u jixrob. Ħajġi għandi. U huwa dak is-Salvatur illi ta' bilħaq jissodisfana. Il-ħallil ma jiġix li biex jisraq u jaqtel, joqtol u jaqret, imma jiena ġejt biex intokom ikolkom il-ħajja. U l-ħajja bl-abbondanza. Għal darbohra, Ġesu jagħtina mhux biss ħajja, imma wkoll ħajja abbondanti. Mbagħad kapitlu 16 tal-istess Vanġelu vers 24 jgħidilna illi sissa għadkom ma tlabtu xejn f'ismi, itolbu u taqilgħu biex il-ferħ tagħkom ikun sħiħ. Diġà għadna, il-ferħ nakkwistaw billi aħna jridu noġbu lill-Alla, irridu nagħmlu r-rida tiegħu, ma wkoll hawnhekk jgħidilna meta titolbu il-ferħ tagħkom ikun komplut. Ikun komplut. Dan l-affarijiet nitgħallmuhom iva bil-mod il-mod tajjeb fis-skola, bħalli kieku qegħdin fis-skola. Mhux kollha wasalna fl-istess grad, mhux kollha minna l-istess tip ta' progress, imma il-kol kemm aħna nistgħu naslu biex bħala Apostolu Pawlu ngħidu jiena tgħallimt is-sigriet li nkun kuntent. Ġesu jkompli jgħidilna wkoll illi rridu niftakru illi hawnhekk aħna ninsabu għaddejjin. Hawnhekk m'għandniex belt li tibqa'. Ma fitx waħda li ħadd trid tiġi. Palma mela Abram mill-antik, tajjeb li Alla sejjaħlu minn Ur tal-Kaldej, belt sofistikata mill-iskavi arkeoloġiċi li għamilna llum, nafu kemm kienet belt avvanzata ħafna dakinhar. U Alla sejjaħlu għallu mu fl-art li ħanurik.
U Abram għamel bqija ta' ħajtu jgħix fit-tinet. Tinet sempliċi tal-ġild. Kellu l-mrieħel tiegħu però jgħix bħala nomadu. Għalhekk qed jgħalmu li hawnhekk minn hawnhekk għaddej biex tasal f'belt aħjar. Belt li tibqa'. Belt li tibqa'. Belt li l-perit u l-bennejt tagħha Alla nnifsu. Hawnhekk m'għandniex belt li tibqa'. Finalment Ġesu wkoll jipperswadina jekk irridu ta' bilħaq nkunu kuntenti li Alla ta' bilħaq jinsab fil-kontroll ta' ħajjitna sal-iċken dettall. Tinstema' forsi stravaganti, tinstema' inkredibbli, però ekku. Ġibilna l-eżempju ta' żewġ għasafar tal-bejt. Mhux semma munita tant ċkejkna l-lebta. Kien jixtraw bix-xejn. U frattant għalilhom wieħed minnhom ma jqax mal-art mingħajr missierkom. Jekk Alla jidderiġi u jgverna bl-erf u bl-imħabba u bil-kumpassjoni tiegħu. Il-ħolqien kollu tiegħu. Kemm aktar lilkom. Kemm aktar lilkom li intom ulidu. Mhux vera. Mhux darba jew tnejn Ġesu lid-dixxipli tiegħu stess jgħidilhom jan nies ta' fidi ċkejkna. Jekk ngħidu ħankunu li biżejjed ngħidu jiena bniedem ta' fidi ċkejkna. Għalhekk m'iniex kuntent. Għalhekk m'iniex kuntent. Il-għax li kieku ħares tiegħu mdawra bħalma kienet ta' Abraham lejn ismewiet. Ħatkun kuntent waqt li tkun l-aktar utli fuq din l-art. Waqt li għaddej minnha tagħmel l-aktar ammont ta' ġid. U allura idu noqgħdu attenti li ma nkunux qegħdin websu rasna kontra Alla b'tali mod u manjera li mbagħad il-kuntentizza ssir impossibilità f'ħajjitna. Issir impossibbli. Il għaliex għandek dik nieqsa. Ġesu għallimna, tajjeb jekk aħna maħniex sottomessi, allura il-tort huwa tagħna. Bernardo ta' Clairvaux da kien jgħix 900 sen ilu. Għallilna l-kitbit tiegħu kien Kristjan. Kellu difetti tiegħu għaliex tul ħajtu anke priedka biex imorru kruċċjata Ġerusalemm. Dak iż-żmien hekk kienu. Però ħallina ħafna kitbiet fejn wieħed jista' imaxtar u jirrifletti fuqhom. F'talba minnhom tiegħu lil Alla, ismgħu x'għidlu. Tħallinix ikolli dik it-tip ta' miżerja. Għax jekk tagħtini dak li ninsisti fuqu jien, jekk tagħtini x'tixtieq qalbi, u wieħed mill-agħar ġudizzi fid-dinja. Noqgħdu attenti għax ix nitolbu. U għax ix ninsistu li għandna nirċievu minn għand Alla. Bernardo qed jgħid hawnhekk li ħafna drabi jekk Alla jagħtina dak li nixtiequ aħna, Alla jkun qed jiġġudikana. Mhux ħobna. Rridu naraw ir-realtà mill-lenti tal-Iskrittura. Mhux kif jirraġuna moħħna? Mill-lenti tal-Iskrittura. Itolbu biex il-ferħ tagħkom kun sħiħ? Obduni, fittxuni, vera? Bħalma Alla qal lin-nies fl-antik. Intom fittxuni ssibuni jekk tfittxuni b'qalbkom kollha. Jgħidulhom ukoll jiena naf il-ħsibijiet li għandi għalikom. Ħsibijiet ta' ġid mhux ta' ħsara. Biex nagħtikom futur u tama. Alla jrid jagħtina futur u tama. Ħajja bil-kotra. Min issa stess. Dan huwa l-patrimonju tagħna, huwa l-wirt li Kristu daħħalna fih. Irriduh? Jew nkunu tant stinati li nibqgħu niġbru l-biċċiet tal-ħġieġ kuluriti u ninsewlhom il-perla tal-kuntentizza, il-ġojjell rari tal-kuntentizza Kristjana.